Il-kanzunetti l-iktar popolari tal-grupp magħruf sew ABBA immarkaw l-eluq tal-Festi tal-Indipendenza ta' din is-sena li għal sena oħra ittellaw fuq il-fosos tal-Furjana. Spettaklu li dam għaddej iktar minn siegħa mit-tribute band tal-ABBA ABBA Revival ferraħ lil folla numeruża li attendit bi ħġara għal dan l-avveniment. Minn żgħar sa kbar instamaw jikkantaw flimkien mal-kantanti ta' fuq il-park prinċipali is-siltiet l-iktar popolari ta' ABBA bħal Waterloo, Mamma Mia, SOS, I Have a Dream u Take a Chance on Me. L-interpretazzjonijiet mill-isba ħolqu atmosfera ferriħija fuq il-fosos kemm għas-segwaċi tal-mużika tal-ABBA u anke dawk li mhumiex li laqgħu l-ispettaklu tajjeb ħafna.